Wieqabel għal punkt. Il-darba m'għandi l-ebda uffiċjal tal-Premier League. U di darba jista' jkun li ħajkolli uffiċjal fil-għaqda tal-ġurnalisti. Għax għada il-Laqgħa Ġenerali se jkun hemm il-votazzjoni għal President Liam Clinton jew President ġdid li huwa Enver Monsignor qiegħed qudiemi. Allora jista' jkun li allura jkun uffiċjal tal-ġurnalisti. Sellim li bus. Però ma sellim li. Però jiena ma ġibtek xew bħala uffiċjal tal-ġurnalisti. Ħana li tarfej ġibtek. Jiena minn meta neħħejt jew serquli l-programm ta' replay, jien kont iddeċidejt li television fuq futbol ma narax isiet Malti fuq futbol Malti. Però kultant, imbagħad tħalt hawnhekk fuq il-kontrattak ma' Sandro u ma' Rodney Żminilu. imma ġifieri tħalt naqra sena u sena u daqshekk. U kultant ġieli qed naqleb u kont nara ftit mill-argument ta' Clinton. Ma kienx idejjaqni, ma kont nara ftit. Għax imbagħad jibda ħafna tibjid. Jiena kont dejjem bniedem ta' saqi fommi ngħid dak li hu mhux dejjem kont tajjeb, ġieli kont żbaljat, però meta żbaljajt skużajt ruħi meta ma żbaljajx bqajt għaddej, ma nċedix. Però darba qlibt fuq tiegħek, meta konna miġġildin jienu int issa ngħidu għaliex. Ekku. Ma konniex nitkellmu. Mhux hekk mhux. Ma konniex nitkellmu. U jien ma rajtek qatt wiċċ in wiċċ imbagħad minn dak iż-żmien. U qed tara dal-post tajjeb. Post. U tgħid toġobni il-mod kif tikkritika, bla kantunieri tfaqqa, da joġobni. U bdejt naraħ. Qed waqqani naraħ. Kultant jaqlawlek xi ftit u nieħu pjaċir. Mhux hekk. Għax lilek. Fil-verità hija di. Però Enver Monsignor kont naħbib ħafna. Issa ngħidu għaliex. M'għandix problema. Li ġara kien li darba Enver, niftakar. Fl-2016. Tiftakar il-ġurnata? Niftakar kollox, jekk ngħidlek anke l-ġurnata meta kienet iżgħet. Oh, kol. Fil-final ta' Franza-Portugal. Int kont ktibt xi ħaġa. Nista' ngħidilek kelma. Ejda inti jara. Mela, l-għonet insellimlek u grazzi. Dalura fl-2016 wara. Kont naħdem ma l-lum jien. Daqsekkom. Wara li kont għamil program fuq il-1 ukoll. Jien? Fl-2016. Breakfast show, ma mux. Daqsekkom. Ġara li wara li jena kont għadni kif kxift il-kas ta' referis li daka kien intem kien beda bej Novembru tal-2015 u baqaddej sa jekk musir żbaljat Mejju tal-2016. Ġara li kien hemm il-finali ta' Franza kontra Portugal. U kont qed nara l-logħba fuq il-TVM u kien hemm il-kollega Sandro Mikallef li beda jtella ir-ritratti tal-passat. U dak iż-żmien kien hemm il-kwistjoni fejn kienet qed tissejjaħ il-kwistjoni tal-inklużjoni li jekk inti ta' ċertu kulur ma kienux qed jaċċettaw, jekk inti ċertu pajjiż ma kienux qegħdin jaċċettaw, u jiena butaw ħarm battu tellajt il-tim ta' Franza tan-1982 u t-tim ta' Franza tas-snin tas-sena ta' qabel. Le, tas-sena reċenti kienet jekk mhux se żbaljat kienet tas-sena 2014. U ktibt fil-messaġġ li it must have been extremely sunny in France u kien hemm ritratt minnhom li kienu kollha bojot u wieħed ta' Karna John Skur xi dun attenti wkoll ma mmurx ngħidu l-kelma iswed. Le ta'. U le ma noqgħodx attendi, Le ħanejlek għaliex, għax darba kien hawn Chuck Sinuka kien wieħed mill-ewwel suwed fil-futbol Malti. U jiena kont kellimtu qedlu what shall I call you, Chucks? Qedlu colored jew black. Tifhem? Għalli I'm not colored. Għalli għax hekk tfisser li inti l-pur u jien ikkolourawni. Għalli jiena I'm black, I'm proud. U bqajt ngħidhom suwed ma fiha xejn. Jekk inti iswed, jekk inti abjad, jekk inti Ġappuniż safrani. U da ġara li wara li
tellajt dan il-ċismu, jien m'għandu ngħidx, onestament, u bat wara ftit niftakar ġiet il-mara fuq għad li isma' għad li inti tellajt xi ħaġa, ċemplit li l-mara, għad li isma' għad li inti tellajt xi ħaġa fuq il-social media, għattila għaddi kien duġaddew xi satej, għattila mhux qed niftakar għattila tellajt għad li iva ta' għad li jenvin għad li għax. U jiena xalt il-mobile dak il-ħin u f'daqqa waħda patatrak u kon ġejt attakkat li jiena razzist għax tellaj dak il-kumment. Għanajlek, bus. Hemm ħafna forma ta' razzizmu. Iva, mek tidher dak dak jien kont naħdem illum. Ħanispjegalek. Inti, ħanistaqsik domanda jiena. Inti tellajta għax rajt il-kumment jew x'batlek xi ħadd biex ittellaħħa? Għallu li hemm sess. Daqshekku. L-uffiċċju għallu li. Inti taħseb li minn ġie jgħidlek lilek fl-uffiċċju taħseb ma ċemplulux biex imorru jtellawha dik? Qed nassigurak jiena. Jista' jkun. Mhux jista' jkun bus. Bus mhux Top piercing. Daqshekku. Inti tittoqgħod tara. Tittoqgħod tiżen il-miżin, inti m'intix ippermetti li nuża kelma inti m'intix fidil u minn dawn l-affarijiet għaddejt. Għaddejna u ħanibqgħu ngħaddu il-ġurnaliżmu dak li jġib. Ħażin jien nammetti li għamilt ħażin li tellajt dak il-kumment biss li jkollok aġenda warajha hija kera aġenda li tipprova tkisser. Għaliex? Le mhux inti. Inti huwa xogħolok. Le jien qegħdin inbiegħu biha biex nolli dak ngħadu jibda lillum. Inti Għax int kont taħdem f'Ministeru, segretarjat malija. Kont Allora naħdem għadu fil-Ministeru. iżjed kienet isma' razzisti l-laburisti. tifhem? Ġifieri li inti kienu qegħdin jippruvaw dament li jiena fil-politika ma nifhem assolutament xejn, sara rasek. Laqgħat kont interessat. So jiena l-interessi dejjem kont Ma kont taħdem ma' Ministeru, allora ma lajt segretarjat. Le, Ministeru. Ministeru? Ġifieri jekk kulħadd kull min jaħdem, ħanajlek biċċa xogħol. Sentej wara, Franza reġgħet rebħet. Nies li kienu f'pożizzjoni ħafna iktar minn tiegħi li jiena qatt ma kelli xi pożizzjoni sera ħrasek. Kienu tellaw ritratti b'dajsa ta' klandestini dieħla. Ħirġa minn fuq din id-dajsa u t-tazza tal-World Cup sejra f'idejhom. U jiena ktibt, għad fejnu l-paladin ta' kontra razzizmu. Musa jikteb xejn illum. Għad kemmu ħafna inqas tiegħi, in-nies kollha ikkummentaw vera qegħdin nistennew anke dak kien meta jiena ktibt tal-2016. Ftit kien hemm li qalu kumment żejjed jew kumment li ma kellux ikun minnu. Ħafna attakkaw ir-raġuni li jisma' inti x'intqal ħażin fiha. Nammetti hand on heart, nammetti. Jiena dejjem jgħidu li jiena ħares lejn it-tazza nofsa mimlija. U hekk hu. Jiena grazzi għal dan l-attakk, ħan sejjaħlu attakk. Dakinhar sirt persuna differenti fejn jidħol l-attakk. Dak iż-żmien ħatta dipetto għal min għamilha. Jien ma kontx naf li ħadd tkun daqshekk qawwi. Le, ma dakinhar indu ngħid x'inċempilt li inti minn għalija. Le, ma ċempitlekx. Ma ċempilli xi ħadd. No, mhux jiena ma. ċempilli xi ħadd f'ismek. Jista' jkun. Jiġifieri. U efimni jiena ma bsarx li kważi di affettwatek titkeċċa mix-xogħol. Tkeċċejt. Ħadak jiena tkissir mela jrid l-lenfin. Tkeċċejt. Qed tifhem? Ġifieri nisejwa vera tkeċċejt niftakar. Imma però kull dan iħudu bġid. Ħanibdew. Minħabba l-fatt li inti spiċċajt mill-One Sport ukoll. Le, kon spiċċajt kompletament. Però bis-saħħatek ġejt fuq it-television. Mill-One Sport ma tkeċċejtx. Fuq hekk. Mill-One Sport kont kienu ovvjament kien ġara li neħħew li programmi kollha, allura kont ġejt irrelevanti. Xejn ma konx taħdem full time ma' Mhux sport, hekk, ma jiena hawnhekk u Daqshekk, fil-sport ma xejn kważi daqshekk. ħadtu full time. Ftit. U però il-fatt huwa li mbagħad spiċċajt il-PBS. Jiena kont Hija xini. mela jiena kont diġà ġejt avviċinat. Meta kont il-One biex niġi l-PBS biss li kont tal-qalbi kelli familja mekka, familja bħal sħabi. Il-programmi kienu programmi li kienu jħalluna fil-libertà li niddiskutu ħafna affarijiet. Ġifieri mhux fil-libertà. Ma fimtekx. Illum m'hemmx libertà. Ħan nispjegalek minn ftit ieħor. M'għaddhomx ħafna. Le mhix ħandhom. M'għandix ħin Le. Li konna fil-libertà niddiskutu, tant kien hemm il-libertà niddiskutu li jiena meta kien hemm il-kas ta' referis qatt
ma ġejt avviċinat li jisma' x'inti tagħmel jew x'inti tajt, li tal-għajnu li kienet jinħema kollox wara l-biċċa tax-xogħol, jiġifieri kien hemm min kellu interess li mbagħad jipprova jerbaħ il-punti minna l-affari, sens imma kont diġà ġejt avviċinat u le, ma ċedejtx, għax ma kelli l-ebda problema. Biss imbagħad faqqat din il-kwistjoni, tneħħili kollox u ma stajx nibqa' ninżel nagħmel il-programm. Aqas kelli, kont ninżel l-aħbarijiet. Le, il-one, kont ninżel biex nagħmel l-aħbarijiet biss. Però PBS meta kien hemm il-każ ta' referees li jekk titħof ftit fuq u ħalli ma nagħmlux il-programm fuq il-passat, x'idejjaqni. Il-anke n-nies jiddejqu fil-passat. Il-fatt li inti internament fil-PBS kienu għalulek li dawk l-istejjer ma tistax toħroġhom. Minħabba li dan huwa stazzjon nazzjonali. Vera? U aċċettajt? Le, ma ċettajċ li ma nagħmelhomx. Kemm hu veru inti segwi l-sports, segwi il-futbol. Jiena dik hija opinjoni ta' ċertu nies. Jien nemmen li l-ġurnaliżmu huwa wieħed ħieles, din il-ġimgħa għadu kif kien hemm suppost. Għadu kif kien hemm suppost. Għadu kif kien hemm statement qawwi li kulħadd għandu jieħu responsabilità tiegħu. Jiena dejjem qabel nagħmel x'nagħmel u ngħid x'ngħid, dejjem nagħmel ċert li jkolli l-fatti. Qatt ma mmur jekk ma jkollix il-fatti. Dejjem niċċekkja dak li jkolli f'idejja għax jiena ma jistax iċċempel li Johnny Busuttilu jgħid li isma' taf xiex hekk u hekk ġara, jien wara li jkun jien nagħmel ċert li jkolli jien dejjem imur għal kemm. Meta tarani fil-programmi jiena karti ma jkollix qudiemi, imma jkolli kollox dokumentat. Kollox il-moba għax nara. Daqshekk nkun qed infittex, niċċekkja, nkun qed nara li qed nieħu daqsxejn spunti biex niftakar. Għal grazzja talla sissa dattini il-memorja, allura ma tantx ikolli bżonn. Ma tantx qed niżgħid. Li saq li l-50 sena ħaras. Vera? Ekku. 48 sena. Naħseb li jinni. Le, fot fil-20 Ottubru 49. Grazzi. Iġviri, jien dejjem nemmen li kulħadd għandu l-opinjoni. Qatt ma qbist il-linja, dejjem għat il-verità, dejjem għamilt ir-riċerka tiegħi biex immur għal-verità. U kien hemm min f'daw iż-żminijiet iva prova jwaqqafni milli. Min? Ussa min? Nis li jwaqfuk. Nis li jippruvaw waqfun mhux mill-PBS, nis li pruvaw waqfuna anke minn barra. Jiena nista' nsigurak li mill-MFA? Min kollhom kien. Li jiġu jgħidulek isma'. Darba minnhom ftit ta' żmien ilu konna qegħdin waqt festin u ġi persuna li huwa fih dan l-MFA u bdejna nitkellmu għalli isma' għalli seqaf naqra ta' għalli għażist. Għatlu ħana li biċċa xogħol għatlu nieqaf biss meta nkun ħriġt il-verità kollha. Għatlu jekk tara li qed iddejqek dak jum waqtiex biex ngħidlek il-verità. Għatlu jekk inti tara li jiena qed indejqek li inti llum hemm u għadha m'intix bħalma jien illum hawnhekk il-PBS u għadha minix. Jien il-PBS fiex inidu jqumu jgħidu li grazzi ċaw baj. Bħalma jistgħu jagħmlu lil kulħadd l-MFA. U fi kwalinkwa post. So għatlu jekk qed tara li lilek qed indejqek, two options għandek. Jew ma tismax, jew nkella jitlaq. Però ħanej, dal-aħħar kont qiegħed Għawdex, kont ma' team Gozo li mar Orkney, Scotland, u kien hemm tal-futbol. U flaxija konna nagħmlu jisu podcast bejnietna, noqogħdu nieħdu kafe konna nxorbu. U ndu msassat jgħid li ta' filgħodu ġieli. U tal-futbol semmewk miegħi. U dawn huma tal-GFA, ħbib tal-MFA, u ma tantx ħassu lejk ħelu, Ekku, mhux hekk. Hija verità ġifieri. Jgħidu ħafna li inti tħobb inkollu l-programm tibnieh fuq ir-referees. Għaliex dejjem qabad ma' referees, met inti ġej minn familja ta' referees. Ekku. Għandek x'naf. Ekku. Niftakar Krislawti jiġi minnek għaliju xejn. Raġel toħti. Ġifieri għax niftakru sew bil-Żabbuġa. Ma għandek ħafna ħbib referees li kienu referees u naħseb li għadhom referees iż-żgħar. Għandi familjari li għadhom referees. Ġifieri u xorta tfaqqa kontra referees. Qabad magħhom. Le. Le? Ara, jekk isir il-ħażin il-Vatikan u jekk ikun qed mill-familjari tiegħek? L-istess. Ħa nispjegalek biċċa xogħol. Jiena qabel meta jkolli każ,
qabel ma mmur u nagħmlu l-każ, dejjem navviċina lill-persuna. Fejn kienu każijiet ta' referi u mhux wieħed, jistgħu jgħidulek ir-referis Ta' kollha. fuq xiri kien, fuq Le, dak korruzzjoni x'kien. kien hemm jekk nistgħu nsejħula biex ma mhux forsi japprofittaw jiftu xi libell. Kienet bħal isu miżappropriazzjoni ta' flus. Niftakar. Kien hemm tournament, kienu konfermaw li ċekkijiet li suppost ġew miktuba fisem l-MFA ma ġewx miktuba fisem l-MFA ma ġew miktuba fisem individu u ħafna minn dawn l-affarijiet. Il-każ tal-2016 sar għadda tani raġun, jien mhux il-kustjoni li għati raġun lili, bus. Li sar ġustizzja. Li min qed jagħmel ir-refereeing jista' jagħmel ir-refereeing b'mod ħieles. Li min qed jilgħab il-futbol jista' jilgħab il-futbol b'mod ħieles. Min qed jagħmel dak li tant iħobb jagħmel, li din il-logħba li suppost tant għadna qed jagħmelha b'mod ħieles. U mhux b'mod ta' tfixkil, mod ta' tixħim u mod ta' korruzzjoni. U dan il-muħwara kollox kien jgħidu jinqasam? Dak iż-żmien kien U l-lum viċi president l-lum viċi tal-MFA. president tal-MFA. Fiha promotion wara. Ifhem dak jaraw il-klabs. Il-klabs jivvotawlu. Ah. Jien ma votajtlux. Ent kont plejer, Jien kont plej. mal-ħamru. Kien Slimu Ħamru. U naxxaru Slimu kollha, Ħamru. ma naxxaru. Għax inti ġiljanis. Ġiljanis jiena. Sadattant, kif dil-ħajra tiġi fil-medja? Ma kelli l-ebda ħajra niġi fil-medja, onestament. Min defsek? Jiena once li kien inqata kont tajt mill-futbol ma kelli l-ebda ħajra li nkompli pjuttost ngħidlek jien naħseb laqqas qatt ma rid nilagħbu l-futbol. Missieri kien ex-player Alla jafirlu u kien jimbuttani biex imuna bil-futbol. Ma kontx ħażin, labt fil-Premier, so labt ma' nazzjonal, ma' Under 21. Under 21s. Mill-Under 21s l-isfel. Qatt ma labt mal-nazzjonali kbar. Ma qatt ma kelli ħajrena bil-futbol, onestament. Hand on heart, qatt ma kien xi ħaġa li rrid nagħmel u llum għandi tifel jien għandi tifla u tifel u gburi li ma jħares li l-ballun tal-futbol għax ma tantx interessaħ. Biss darba minnhom kont qed nara Malta, Italja, u nsertajt li poġġejt fej xi ħadd u qegħdin niddiskutu fuq il-futbol u dal-persuna qalli isma' qalli hemm naf li qed ifittxu l-istazzjoni l-wan, qalli ma titħajjarx qalli tmur bħala opinjonista. Tista' semmihom dan. Le. Għaliex. U le, għana bil-kwiet. Anzi, inti ġurnalist. Le, għana bil-kwiet. Ma so, dam, Imma m'għandix. Ara jien wieħed milli kien affiċinani biex nersaq lejn il-ġurnaliżmu u kien aċċettali u fetaħ li l-bibien kollha fejn jidħol ġurnaliżmu u nirringrazzjah għax illum huwa l-bost tiegħi. Illum huwa l-bost tiegħi. Ħansemmih bismu. Li kien fetaħ li l-bibien u kien Marko Tajjar. Marko Tajjar. U kien għadu sal-lum li jekk nagħmel tajjeb Ma tagħmel ħafna ġid, li jekk jgħid li għamil tajjeb jiġi u jgħidlek għamil tajjeb. Jekk tagħmel ħażin ħajjiġi u jgħidlek isma' tista' tgħidli x'l-imbirka dinja fettillek għamilt. So fetaħ li bibin kollha. Imma kont diġà determinat li jien jekk kan idħol għal dik il-xi ħaġa, jien anke meta kont nagħmel futbol. Jien jekk kien hemm plejer li fl-opinjoni tiegħi ma kienx tal-100% wara l-logħba kont imur ngħidlu. Kont tgħidli inti kont tagħti il-100% le ma kontx nagħti dejjem il-100% kien ikun hemm nuqqas. Għaliex għax jew illum ma qomx tajjeb, dik żmien kelli ommi kienet ila żmien huwa mor marida, jew kienet taqgħa daqsxejn ħażin, allura mor għall-logħba ma kontx ikun daqshekk tajjeb jiġifieri mhux dejjem. Imma hand on heart kont nammetti li ma kontx tajt il-100%. Issa meta bdejt tagħmel il-programm tiegħek. Ħafna għadhom sal-lum nista' naqralek jibatulna ħafna. Għadhom isemmu grazzi tal-li ġajt irritornajt għalija. Ekku. Għax int l-uniku wieħed li ma kontx l-uniku taħan kun onest, imma hekk jgħiduli. Li għal-inqas kont tgħid dak li tħoss mingħajr kantunieri, kontroversjali, l-MFA ġew mifsut imsemmi kien jajjarni Serb, ġifieri. U darba ġibt Serb jitkellem floki jien, u ġibt Serb ta' veru ġabuli Daniel Tewma kien jirab mal-belt, ta' tiftakru jirab bisrib. Kien ġabuli u daħalli fuq imbagħad kellu jkompli Sandro tlaqtni xiex daħalli fuq ġennini dal madof Serb. Kien saħidni ġew mifsud naħseb waqt li qed insemmih. U sadattant jien kif rajtek kontet ġej xi bużu ieħor hawn. Qed tifhimni?
Taqla ġorasek, taġi li kont nimxi nħares l-ura, speċjalment meta tattakka xi tim, jew players, jew partitarji, ġiri għala, per eżempju, in-naxxar kienu jikantaw li kellhom sajt sieħ dak iż-żmien kien hemm ir-rabat jgħamuni Bużu Lelle. U Sandro wkoll għax kien miegħi dak iż-żmien, ma l-iktar lili. Illum jistgħu jgħidulna 28 u kien hemm fil-logħbiet tagħhom, jiġifieri n-naxxar darba 92, insomma darba 47, qas nismagħhom kieku, imma dak iż-żmien kien ikollhom iżjed. U però tammettili għaw perċezzjoni tisma' fit-triq mhux li jgħidulek biex jilaqgħuk. Li illum il-ġurnalisti tal-lum min jgħid li mixtrija, jien ma nemminx li jixtraw. Qatt ma kelli għax, kieku forsi kont nitħajjana għandha xi ħaġa ekstra. Imma laqin u biex jinxtraw, mhux bil-flus. U vera tisma' ħadi naf li kera li tkun president tal-ġurnalisti u tgħid li huma laqin, però mhux kulħadd, però ħafna minnhom jew inkella ma jattakkawx. Jgħidu tajjeb biss, pożittivi biss. Jiena nemmen li kull ġurnalist għandu jagħmel ix-xogħol tiegħu. Jekk persuna taħdem fil-ġurnaliżmu fejn jidħol il-web għandha tikteb dak li fil-verità ikun sar. Jekk ġurnalist bħalek u bħali li nkunu qegħdin nippreżentaw għandna l-informazzjoni, huwa fid-doveru l-obbligu tagħna li nwasslu l-informazzjoni hemmhekk hemm barra lil dawk kollha li huma li huwa fid-dover tagħna li nwaslulhom il-messaġġ hemm barra. Ma nemmenx li hawn xi ġurnalist li huwa mixtri, biss nemmen li hawn ġurnalisti li joqogħdu attenti. U dan għaliex għax ma jitħallewx. Ma jitħallewx jagħmlu xogħolhom eżatt, jew nkella jgħidu jqogħdu hawn min. Ma jitħallewx minn għand min. Għax Għax jiena ħadd ma żamni. Imma inti differenti forsi. Asfta. Malli kelmuni għal Bela. U Sandra ma kelmuni għal dan il-podcast, għettilhom jien irrid biss li ma jindaħal li ħadd x'ngħid u x'nistaqsi. Jien mhux se nara ħadd fejn tisballa l-MPL, avolja jien mqabbad mill-MPL, tajjeb, jien nieqaf. Kif tindaħlu li nieqaf. Jiena ma nemminx nerġa' ngħidlek, ma nemminx li hawn xi ġurnalist li huwa mixtri jew li huwa korrott, assolutament le. Biss nemmen li hawn il-ġurnalisti li għadhom mhux qed jitħallew jagħmlu xogħolhom kif suppost. Biss naqbel mal-fatt ukoll li kull ġurnalist huwa responsabbli għal dak li jgħid u għal dak li jagħmel. Jiġifieri ma nistgħux nibqgħu għaddejjin bil-fatt u bil-mod li Enver Monsinier jista' jmur jispara u mbagħad wara ma jkunux il-fatti veritiera u tippruva tagħmel ħsara li xi ħadd. Jiena grazzi tal-Alla s'issa qatt ma ġrat li ma tgħaddilix mill-kuruturi. Jien kelli libel wieħed. Ma ntarfed mikallef u tilfu. Jiena qatt ma kelli libelli. Kelli min jiġbid li attenzjoni, ma tantx tajt kasa biex ngħidlek il-verità, għax jien nerġa' ngħidlek, once li jkolli l-informazzjoni f'idejja, xejn hu ħadd mhux se iwaqqafni. U jien kemm darba ngħidilhom, jien jekk ma jkunx fuq dan il-mikrofon li ħanoħroġ informazzjoni, hemm mezzi oħra kif tista' toħroġ l-informazzjoni. Ġifieri, jekk toħroġhom xaw fuq dan il-mikrofon, jekk toħroġhom x'imkien ieħor, għalija mhux se tkun qed tagħmel differenza. Biss jiena il-verità ħadd u xejn mhux se jkun qed iwaqqafni milli noħroġha. Biss jekk inti tara ġurnalisti li jqogħdu lura milli jkunu jistgħu jikkritikaw, hemm min forsi mhuwiex l-istil ġurnalistiku tiegħu li joħroġ il-kritika. Hemm min forsi jgħidlek isma' jiena mmur nagħmel il-programm, nagħmel ix-xogħol tiegħi u l-estate għala. Jgħid dak li ġara. Dak reporting mhux ġurnalist. Hemm min ukoll immur jagħmel il-programm tiegħu forsi jew kellha l-programm tagħha u joqgħod attent x'jgħid u x'ma jgħidx għaliex għax għandu biberija ma' dak u mal-ieħor. Jiena jew għax tuhom tickets fil-VIP ċertu lobby tan-nazzjonal. Jiena fil-VIP nidħol għax huwa xogħol li nidħol meta rid immur, ġifieri m'għandi bżonn it-tickets ta' ħadd. Biss u jekk nieqaf mill-ġurnaliżmu nieqaf minn kollox, jiena ma mhux noqgħod nara l-logħbu dagħna. Assolutament. Jien meta nieqaf mill-ġurnaliżmu. Xi ma morx iżjed. Jien meta nieqaf jien immur nara biss. Fuq television nara. Immur nara biss il-water polo għax hemmhekk npoġġi bil-qiegħda u nitpaxxa ngħid at home. Il-kumplament ma mmur nara assolutament xejn u l-Formula 1. Xi Formula 1 jiena hija xi ħaġa li issammarni
ma' siġu li nkun qed nara. Il-kumplament ma mmur nara assolutament xejn. Il-futbol narah u nsegwih u nidħol fih għax huwa x-xogħol tiegħi. Once li nieqaf mix-xogħol li qed nagħmel, ma nibqa' assolutament la nara iżjed u laqqas Għasta barra? la assolutament xejn. Insegwi biss tingwiet li llum jinsab fis-Serja B li huwa tim Niftakar Sampdoria. huwa Sampdoria. Il-kumplament Ma insomma, M'hemmx tagħmel. ma tax tweġġeġ tirbaħ imra, rajem. u lex terba' kun saqgħu Serja C. Innalla sabu. Ara, jem billi mal-inten, u għoddim saraxħar u naqannek fl-axħar. Imma kulħadd għandu dak tiegħu biss sara ħrasek. Jiena once li nieqaf mill-ġurnaliżmu fej jidħol il-ġurnaliżmu li qed nagħmel. Inkun waqaft minn kollox. Ma nafs imma nerġa' ngħidlek li xi ħadd li xi ġurnalist huwa mixtri jew jinxtara ħażin jekk hemm ġurnalist li jinxtara, imma inti tinsiex, u mbagħad għandek il-ġurnalisti li jgħinu lil ċertu assoċjazzjonijiet, għaliex ċertu assoċjazzjonijiet għandhom bżonn il-ġurnalisti biex kun jistgħu waslu minn barra. Dawk differenti. Allura li jiena nemmen li mhux kulħadd jaqbel ma dak li tkun qed tgħid, dak huma Il-futbol u kontroversjali minnu hija logħba il-ġurnaliżmu kontroversjali. huwa kontroversjali minnu nnifsu John. Jiġifieri jekk inti ma tridx Maw sport li tant għandhom bżonn għajnuna li dawn mhux kontroversjali. Però jkun hemm, għax fil-water polo kien hemm kontroversi. Kien hemm u ser ikun hemm. Jekk inti ma tridx li jkun hemm kontroversi, allura Anka basketball niftakar fi żmien. kollox. Jien per eżempju, int kont taqbel mal-Joe Health Malta Premier? Le. U sa kif daħlet? Li ħan nispjegalek You x'ġara. turn din? Le. Ħan nispjegalek x'ġara eżatt. U jekk hemm xi ħadd li nħu biex nitkellem miegħu llum. Huwa Alan Abela. U ħan nispjegalek għaliex għax forsi bdejna li ara jiena fl-opinjoni tiegħi l-MPL bdiet fuq ħażina fejn jidħol l-introduzzjoni tal-kampjonat. U dana naħseb qablu u Alan Abela qala wkoll Malta kollha. fej jidħol l-introduzzjoni tal-MPL tal-Malta Premier League. Jgħidu li ju fażul n-nies fit Ħafna minni sejdu li huwa fażul. Il-problema, the crook of the introduction kienet minħabba li kien hemm nuqqas ta' informazzjoni hemm barra lil dawk kollha li jkunu qegħdin isegwu. Meta inti ġi introdott l-MPL, hemmhekk daħħalt dinożawru għal ħafna nies. Ma spjegajx eżatt x'inhu dan id-dinożawru, battu tfajtu hemmhekk, tajt ħafna lobiet u kif ser jintlabu, formazzjoni differenti u ġara li n-nies ħadd ma jafsa l-aħħar. Met inti għandek, ħanajlek x'kien il-problema. Met inti għandek plejer li tmur toħodlu intervista, ġibtu fil-programm. U qed toħodlu intervista u qed tistaqsih. Isma' imminti fimtu l-kampjonat? Le, jien kelli players li ġibtom fil-kampjonat. U kont li ġibtom fil-programm il-kampjonat. U kont qed nistaqsihom apposta biex nara kux jien jon kella n-nies hemm barra li ma femux. Jien ma sax nifunda. Ġara li dan il-kampjonat minnu nnifsu meta mbagħad beda jiġi miftijem u bdew isiru l-laqat u bdew jispjegaw aħjar u bdew jgħidulna isma' l-logħba ħad tkun hekk. Illu inti llum għadek tisma' kritika? Le. Le s'issa. Għalhekk. Ġara. Għax il-kampjonat l-ewwel sena kien l-introduzzjoni ta' dak u n-nuqqas tiegħu kienet l-informazzjoni. Meta saret l-introduzzjoni, l-MPL għamlet ħafna affarijiet tajbin, imma naqset milli tagħmel l-iktar biċċa xogħol kruċjali, importanti, x'inhi? Li inti tispjega kif ser ikun il-kampjonat istat. Jon kella jien ħalli nkun ċar. Spjegat. Imma hemm ħafna nies hemm barra li tispjegalhom iktar minn darba. Ar minn hekk, meta għandek presidenti, meta għandek uffiċjala ta' clubs, meta għandek players per se qed jgħidulek aħna għadna ma fimna xejn, mela allura let us be part of that, li aħna ma rnexxielna kważi nifhmu xejn. Fejn jidħol il-lob mill-awb, il-kampjonat huwa wieħed li laħaq records. Mhux forsi L-aħħar parti ta' mhux forsi tgħid tidħol l-attendenza, li ma onestament jien ma tantx interessani mill-attendenza. Jien jinteressani biss minn dak li fejn jidħol lob mill-awb, ngħidu l-attendenza hija l-iktar plejer importanti fejn jidħol. Isba' la ħanajlek di. Fejn jidħol il-lob mill-awb laħaq l-aqwa fażi tiegħu. Għaliex? Għax konna qegħdin naraw spettaklu. Fit-triq kulħadd jitkellem fuq u fejn jidħol sports. Ovvjament l-inna ħajkelmuna awtomatikament għax naħdmu f'dan Anka tgergir huwa biżejjed biex jixbet. Sekku, inti il-kritika u l-kontroversja
ser tkun qed laħħaq livelli Pero differenti. taqbel illum ma' Joseph Muscat, għaxen jidwa kifini, Alana Bera huwa il-CEO tal-Yo Health Malta Premier, pero il-chairman tal-Premier Clubs huwa Joseph Muscat. U Alana Bera għalli għaw waqt il-podcast li l-ewwel idea, l-ewwel ħolma tiegħu ta' dan it-tip ta' kampjon kien ta' Joseph Muscat. Għafastu fuq fl-aħħar għalli fa' Joseph Muscat. M'għandix dubju. Imbagħad kien minn qabel miegħu, għalan qas kien qabel miegħu fil-bidu, ma mbagħad kien qabel. Però huwa bniedem issa neħi l-politika, huwa bniedem li joħlom affarijiet mhux normali, di kulħadd tixini u tibda tattakka, imma mbagħad isir jiġid minnu. Jien kelli Kun hemm fejn gerger ukoll forsi. kelli wieħed miegħi x-xogħol meta kont naħdem x'imkien ieħor qabel ma mort fejn qiegħed illum. Fej kont nammira l-fatt tiegħu li dana kien bniedem sempliċi għall-aħħar biss kellu id-don li dawk li jaraw għajneħ kienu jagħmlu jdeħ. Jew li joħlom billi, ma sax nifhem. Issa mbagħad għandek nies bħal Dr. Muscato forsi bħal Alan Abela li dawk li joħolmu jew li jkunu qegħdin qed jewden waqt li jkun qed bej vjaġġ ieħor jinżelu jagħmlu. Jiġifieri jiena waqas kont qatt nemmel li xi darba jinħoloq il-Premier League, il-Malta Premier League. Asin. Kont ngħid ara flimma miżerja ġibna l-kampjonat. Jiena ngħid li tajjeb, Jien ngħid li jagħmel ġid kbir, qed jagħmel ġid kbir. Jekk tuqgħod tara finanzjarjament. Inti ma tax taqbel ma' Bjorn jiena m'għandi xejn. mal-President. M'għandi xejn Personal fil-futbol. Għalkemm awgurali l-Ministri fil-Paċi. Vera? Ija, għandi messaċ jek titnorju l ukoll. Eh, Għalkemm rajtu, awgurali li jiena kontra Bjorn Vassallo personali. Ħana mela Int ma ċara. biġibtux taħħa dik. Ma fuq xi fuq il-messaġġ. Le, le. M'għandix għalfejn. Ma noqgħodx nagħlin fuq daw ċuċati jiena. Però f'din kellu raġun, Fuq xiex. Ikollok tammetti tal-MPL. U waċċetta, jien naħseb illum jiddispeċih, imma huwa waċċetta. Li tidħol l-MPL? l-MPL. Ma naħsibx li kien hemm alternativa oħra ta'. Ma naħsibx li kemm Seta jżomm ma ta' Iwa, naħseb. iwa, seta. Konna naraw il-futbol jispiċċa. Konna naraw il-futbol jinqeret. Konna biex veri inti bus, biċċa xogħol. Jekk inti tiġi f'sitwazzjoni fejn inti two options. Jew tieqaf mill-ġurnaliżmu. Jew inkella ngħidlek isma' ħanqedek ma' tim li dan it-tim jista' jwaslek għax inti qiegħed mela. Inti qiegħed waħdek. Jekk ħatibqa' waħdek ħadd tispiċċa. Ħadd tispiċċa. Il-kelma eżatt sfortunatament timbela jew tmut imma mhux tmut. Tmut U toqtol. tistrieħ fil-paċi. Jew inkella jiena ħanġiblek tim warajk li dan it-tim ser ikun qed ikompli jollilek il-livell. X'ħad tażel inti? Awtomatikament ħatażel jekk tkun bniedem preżuntus u bniedem li tara sa kibsa le marit il-ħadd miegħi mela allura ħad tispiċċaw tinqat il-mixjena. Kellimna fuq l-attendenzi. U kien hemm persuna fl-ewwel podcast Okay. li talabni biex nagħmel din ditar attendance. Xtaq li nagħmlu klassifika tal-attendenzi ta' kull tim. Ħalli ta' farfejn, da pożittiv kien, Mhux biex ngħidu xi ftit. Le, biex inħajru klab ma' klab. Tara għaddewkom il-Belt, għaddewkom il-Ħamrun, aħjar minnkom bil-Kirkara u ġib iżjed nies. L-airground, ħalli kun hemm dil-pika forsi l-MFA jew l-MPA tibda tagħti xi unur lill-iktar li jkunu ġabu. Naraw. Mela, ħanaraw. Grazzi għal Simon Abela, ħarġ li eżatt kemm kien hemm attendenzi f'daw iż-żewġ match days. Match day 1. Valletta kontra Birkirkara, Valletta kellhom 1407, Birkirkara kellhom 889, mela l-Belt hemm rebħu lil Birkirkara bħala nies. VIP għall-IBA kim tela 357 fil-VIP marru. Zabbar kontra Slima, Zabbar 169, Slima li qegħdin jemnu li jistgħu jieħdu l-lik 311. Masa Xlok kontra Mosta għaw tal-Biki. 89 Xlukkajri, Mosta 63 u 68 iktar mill-li kien hemm nies il-Mosta kienu fil-VIP. Iktar minn kellhom nies il-Mosta. Tarxim 124, Ħamrun 596, VIP li kien intlab dak il-Hibs Ground 116. Anzi hemm fejn joqogħdu. Naxxar 92, Floriana 241 kellhom VIP 80. Hibs Gżira, Hibs 272, Gżira 74, VIP 97, iktar mill-li kien hemm nies Gżira. Match day 2, Slima 159, naqsu. Mosta 38, komplew naqsu il-Mosta.
VIP 76, meta l-most għandu waħda mill-ikbar nesi, sinsewx. Pero hemm players ta' nesi jirabu mostax jinnejti dik il-problema. Tarxin 101, Floriana 229, VIP 98. Birkirkara 156, Gżira 27, VIP 76. Zabbar 254, Hibs 312, VIP 126, Zabbar qed iżidu. Naxxar 47, Massa Xlok 95, VIP 69. Ħamrun 1510 kontra l-Belt. Il-Belt 1320. Ħamrun għaddew l-Belt 200 partitarju. Xfew Ħamrun? Il-baħtu, l-Belt. VIP, għallaj bie, 454, daw li maħasux. Mela, klassifika edek. Il-Belt 2727, sissa fxiex l-obiet, number 1, edin fuq. Ħamrun 2106, it-tile Birkirkara 1045, Hibs 584, Slim 470, Floriana ta' Slim 470. Zabbar 423, Tarxin 225, Marsa Xlok 184, Naxxar 139, u Mostaw Gżira l-inqas 2 101. Fuq Radio 101 kienu daw. 101 u 101. Kollox sissa, f'jumejn, 2 match days, kienem 8575. Fil-VIP, f'2 match days, kienem 1710. 20% tan-nies li ħarsu, tan-nies li marru. Daw hija statistika, diħan nibqgħu nsiduha sal-aħħar. Fijax tistudja, pero għadu l-bidu kol, pero jidher li Belt u Ħamrun huma l-iktar qawwin, però tinsiex ukoll li l-Belt labu ma' Birkirkara u ma' Ħamrun, qawwin. Ħamrun kellhom Tarxin u Belt, fejn ġew Belt ġifieri hemmhekk għaddew lil-Belt. Il-tim soħra, però bħal Zabbar qed iżidu, però Slima nistenna iżjed, però dejjem kienu batuti Slima, janka niftakar fi żmieni, hawn ġifieri fi żmieni, l-lum żmieni wkoll ħadni hawn. Issa, nitkellmu ftit dwar l-MFA u inti. Int, dal-aħħar bdejt teqret, ħaġa għalfejn tittoħroġ għal-President tal-ġurnalisti. Mela. Għamela ċar. L-ewwel nett jiena ġejt avviċinat biex nara kien imħajjar għal din il-kariga. Minn ġurnalisti oħra? Minn ġurnalisti oħra. U għali? Għal spiegali għal. Hemm ħafna li staqsewni jekk kien imħajjar, kienet ilha kont ili niġi avviċinat biex nara kien imħajjar, biss ma kellix l-ebda ħajra li nikkontesta din il-kariga, x'kelli affarijiet oħra kont għadniet nagħlaq id-dottorat u assolutament ma kelli l-ebda ħin biex noqgħod nagħmel inkun ma kont se nagħti il-100% tiegħi, jien jekk nagħmel xi ħaġa irid nagħti il-100% tiegħi. Biss f'daw l-aħħar 4 xhur, 5 xhur ġejt avviċinat bdejna diskutu, jiena tajt il-proposti tiegħi jekk ikolli nikkontesta din il-kariga x'iridu jkunu, x'irid jinbidel. Fosthom ħafna affarijiet li jridu jinbidlu fejn tidħol l-amministrazzjoni fejn saħansitra jintlabt li jekk niġi afdat b'din il-pożizzjoni irid jinħoloq teżorier fejn bħalissa m'hemmx saħansitra teżorier. Għandek is-segretarju, għandek in-nies li huma għalija jien fl-opinjoni finti tim sieħ tixtieq tibder, jekk kun President. Jiena hemm tim li ser ikun qed joħroġ għall-elezzjoni tal-ħamis ġejja, hemm tim sieħ jidher li l-affarijiet mixin tajjeb f'sens li qed naqblu ma' ħafna ġurnalisti u qegħdin ukoll fuq l-istess linja tagħna għal dawk li ser ikunu qegħdin jikkontestaw u saħansitra għal dawk li ser ikunu qegħdin jivvotaw, biss jien ma ġejtx onestament biex nagħmel reklam assolutament għal din. Biss mhux qiegħed hawnhekk jiena ħajlek biċċa xogħol iktar qabel tidħol li għal tal-MFA. Ftit ta' żmien ilu kien hemm intervista ta' Bjorn Vassallo mal-kollega Luis Vella fuq il-programm tiegħu fuq podcast. Fej Bjorn Vassallo li ma semminix bismi, imma kien hemm il-każ fej naħseb li ħassemmija tal-fotografija. Fej Bjorn Vassallo qal li ma semminix bismi, ma qal li min kien qiegħed wara din il-biċċa xogħol għandu xi aġenda li kelli xi aġenda li jiena nattakka. X'idi tal-fotografija? Ħanispjegalek. Li jiena għandi xi aġenda wara dan li jiena ħriġt nattakka
il-kustjoni l-advert li għamlet l-MFA għax jien għandi aġenda. Ħaj spjegalek biċċa xogħol. Infakkar li biex tilħaq president tal-Aqda Ġurnalisti titħallas u mhux titħallas, trid tħallas. So inti trid toħroġ il-flus biex tilħaq president tal-Aqda Ġurnalisti. Kif sarġetlu? Għax titħallas il-meżata 20 euro. Ta' meta tkun president ma titħallas. Imma tagħmel kollox fil-volontarjat. Ma tieħu xi saffrit u laqgħat ġenerali. Ħanajlek. Jien għamilt 7 snin ma' Sandro Mikallef u tista' tistaqsih. Għamilt 7 snin bħala viċi president ma' Sandro Mikallef jiena. Viċi president tal-Laqda Internazzjonali fejn jitwal il-ġurnaliżmu. Dejjem tlajt u ħallast minn buti. Il-flights u l-lukanda. Ukoll. Jista' jgħidlek Sandro Mikallef. Jista' jgħid Ma president ma tħallas. President ma tħallas. Għalek. Mux sara rasek, mux ħanamela, assolutament, biex immur jindarba fis-sena fej jidħol IPS. Ma jkunniex ċans nieħdu selfies, booz. Sara rasek ma jkunniex ċans nieħdu selfies, għax nagħmlu 5 ijiem. Gas down. Niltaqgħu kumitat wara ieħor. Biex naraw kif se waqfu l-abbuż fuq il-ġurnalisti. Aħna ġili kellna ġurnalisti buż, jista' jgħidlek Sandro Mikallef fuq stik nistgħu l-kiritatti. Li ġili ġew hemmhekk jagħmlu l-intervista mop libsin mop ġo rashom għax hekk kien qiegħed il-parrokka li libes kien isa mop. Għax dan kien qiegħed jiġi meddet li sejta jruħ b'kollox. Mhux Malta. Le. Barra minn Malta. Dan huwa barrani jgħix f'pajjiż tipo bħal Burundi u daw l-affarijiet, imma huwa ġurnalist li huwa wieqaf fejn jidħol il-futbol qed jikxef il-korruzzjoni li kienet għaddejja fl-isport. Dan biex ġibnieh jagħmel l-intervista kellu jiġi litteralment moti. Ġab skorta sħiħa miegħu li kellu saħansitra 7 bouncers, 7 bodyguards miegħu. Għax anka f'pajjiż barra minn pajjiżu kien qiegħed jiġi meddet li se tajruh. Tinsiex, korruzzjoni fl-isports ma tkunx interna, tkun ġejja minn ħafna eruq. Hija siġra li għandha l-eruq kullum kien, li tilħaq kullum kien, li tmur u tibda tara korruzzjoni ġejja minn kullum kien fejn jidħol l-isports. U sfortunatament, meta aħna nikxfuha jew aħna nibdew immorru biex nippruvaw nikxfuha, ħajkollok problemi qed tilfeskallu kbir, qed tilfeskallu perikolus. Issa għandek min ma jidħolx u għandek min bħali ma jiddejjax. Għandi familja warajja, għandi mara għandi ġiet titfal. Ret ammettili Bjorn huwa enemy number 1 miegħek billi qed tgħidli. Attakkat fil-podcast. Le, Minn ħatiju, mhux attakkani ma jitkellem. Ma semminix, ma tgħidlek jiena. Ma jitkellem. U għallek rest in peace. RIP. Le ma batlix RIP, għalli stiff slim. Stiff il-paċi. Għala bil-ma. Wara li batli ovvjament, għaxina. Bil-Inglis edha rest in peace. Striħ fil-paċi. Ħalli morru għal-kas. L-MFA ħarġet reklam fej talbet li l-ġurnalisti fej talbet li jkunem fotografi li jmorru bil-volontarjat. Tajjeb ngħid li jiena ma nafx jekk jafx Bjorn, imma jiena in-nies li jżommu lu jdejh batuli dan l-advert għalili, għallu li għarissa fil-spiċajna. U jiena ovvjament battu ma qbilx wara li diskutejt ma' ħafna mill-ġurnalisti kollegi, rajna li din mhijiex etika u ddeċidejt li noħroġ l-opinjoni tiegħi. Kemm mu fil-fatt kienet opinjoni tant tajba li anka l-Istitut Ġurnaliżmu Malti attakka il-kussjoni ta' l-advert li ħarġet l-MFA. Arminek. U jena wekka li nafaxxina ruħi. Wara li nħoloq dan la kollu, li nerġa' ngħid. Aħna bħala ġurnalisti kellna raġun u jekk nerġa' ssir jillewwel wieħed u ġurnalisti sħabi l-istess ser nerġgħu nagħmlu. Biss li affaxxinani jiena meta ġie mistoqsi waqt il-podcast, isma' ma kemm hemm ġurnalist fotografi li applikaw. Da mhux qed insemmilek sentej wara da. 15 wara da kollu. Ma nafx. M'għandix l-istatistika hekk qudiemi. Mela inti għandek każ li ħammar lek wiċċek. Ħammar wiċċ l-MFA. Iddeludejt lill-fotografi u ddeludejt lill-ġurnalisti qed nistaqsik l-iktar domanda kruċjali, isma' meta inti qed tgħid tinsiex daw ammettew li dak kien wieħed żbaljat, li dak l-advert kien wieħed żbaljat, ma kienx impoġġi in the proper wording, tajjeb? Imma meta mbagħad qed tistaqsik
Kemm applikaw? Ma Fotografi. tafx. Ma nafx ta' palissa, m'għandix l-istatistika qudiemi. Tejtħat, Ma nafx. Imma jien li kieku ġejt hawnhekk u kont bil-kontra, konna jgħidlek isma' Bus, jien għandi fl-ewwel sena li ħriġnija kellna 15, fit-tieni sena kellna 20, fit-tielet sena kellna 30, fir-raba' sena s'issa diġà għandna 15 oħra nistennew iżjed u taf xiex minnhom Għalmet l-MPL. u taf xiex Xilħat gerger fuq esma. Monnet tajjeb. u taf xiex minnhom daw qegħdin nitfgħu fis-soċjetà tal-ġurnaliżmu jew tal-fotografija li min ġi u qatt fil-pitch tal-MFA u f'daw il-first, second u third jieħdu ritratti, illum għandna minnhom li qegħdin fl-aqda ġurnalisti. Saraħ rasek, jien tkellimt ma' ġurnalisti u tkellimt ma' fotografi, ħadd qatt ma' mela, ħadd qatt ma' applika. Leket l-fħatin. Li ma issa dak se jkun hemm min minn skola tal-MCAS jew mill Pero bla dubju, għaxin għaddejt minna fi żmien ġew mifsud. La jibda jattakka kek daqqa bil-polit jina settek sa serpa jarni. Inti ġiri ġejti għax tinsix PBS u l-Istazzjon Nazzjonali. Tajjeb? Bla dubju li l-MFA u l-PBS hemm ċertu jiftemu, bejnietom għaddej fi biex jollu l-futbol Malti, l-MFA, pero l-MPL mandiġ taqsam mal-MPS, għamal PBS, tajjeb. Inti ġiri, kif jipruvaw waqfuk l-MFA? Jew janqu leftit ħarqek. Ġiri jipruvaw u kif jagħmluha? Billi jedduk, għax minn jinħuk, pero jeddu jistgħu forsi joħdulek il-pass biex ma titħolx il-ground, xapistu. Għalkemm jaqgħu għaċċajt u kieku raqda ġurnalisti għandha tisplodi fuqha, però jistgħu. Fisikament jistgħu. Jgħidulek jedduk li jgħidu ta' fuqek, jirrapportaw ta' fuqek biex waqfek u ġieri xadi. Bus, ħanibda mill U da fuqek, nkunu issa skjetti, ta' fuqek fil-PBS tal-isports, minnu Peter Kossaj? il-kap, kulħadd fuq hija xena tinsiex jiena part-timer. Ma meta jgħidlek il-boss tal-isport. Il-boss tal-sport Huwa Peter Kossaj. il-kap tal Iġfidaw jirrapportawk lil Peter Kossaj, ġieli ġi kelmek biex twaqqef biex tieqaf ġili kontra l-MFA. ġi kellimni Peter Kossaj bosta drabi biex jgħid isma' imbaxxi t-tonju nkella biex ma nagħmilx dawk l-affarijiet. U inti smajt minnu. Le, qatt. U ħallikek. U mbagħad kienu jgħidu li l-bordu. Id-nitla spjega qudiem il-bord. U tibqa' sejjer. Hija. Saħħa. Le m'għandix is-saħħa jien nemmen li dak huwa ġurnaliżmu ħieles. Dak huwa ġurnaliżmu li għandu. Mirak. Dak huwa ġurnaliżmu ġuż. Bus, m'għandekx tammirani jien ma fini xejn x'tammira Bus. X'fini x'tammir? Dak huwa ġurnaliżmu li qed nagħmel jiena Bus. Imma Peter Kossaj jaqbel ma jaqbilx miegħek jew għax Peter Kossaj huwa l-obbligu tiegħu, Peter Kossaj huwa l-obbliga tiegħu. għatu id-drittijiet kollha l-PBS. Peter Kossaj huwa il-kap ta' taqsima sport huwa l-obbligu id-dritt kruċjali tiegħu li jekk jara li hemm xi ħaġa ħażina lili iwaqqafni jew jiġbid li l-attenzjoni. Dejjem hekk jien Huwa xogħol. hekk għamel huwa xogħlu. Għalhekk ma jagħmilix biss jien jekk ikolli l-provi bħalma dejjem kelli il-provi bħalma dejjem kelli meta jiena tkellim fuq tat-tobba kelli provi x'għamlu l-MPL daħlet it-tobba ħadet overi u daħlet it-tobba. Għalulek Meta kien ħanajdlek meta kien hemm it-tabella it-tinda qed tagħmel l-ilma, ingħala is-sajt kollu ta' fejn kien hemm qed jagħmel l-ilma, ingħalqet il-kamra tal-ġurnalisti, ingħalqet il-kamra tal-ġurnalisti, l-ilma kien nieżel bir sħiħ xmara għaddejja minn ġod dawl. B'sogru li ġurnalisti mur jixal il-plakka li aħna morru qabdu l-laptops u morru qabdu l-mobiles hemmhekk, jew saħansitra jkun l-affarijiet tagħna tqabdu, tkun għadha kif għamlet ġurnata qabel u minn hemmhekk kienu jiġbruh mir-Rabat. Mir-Rabat kienu jiġbruh. Ingħalaq kull mem. Tranġat proset lill-MFA għax illum m'għadix tagħmel ilma. X'għamilna? Antiċipajna. Għax Alla jbira kull meta nikkritikhom dejjem nantiċiphom. Meta għattilhom isma' għax hemm it-tinda ejwa kienet fil-pjanijiet li nagħmluha fix-xitwa ta' imma kritikajtna u antiċipajtna. Allura għamilniha antiċipajna bħalma ġara issa ta' tfal. Ta' tfal. Ta' tfal dan huwa skandlu Bus. Dan huwa skandlu mir-rasu sa saqaħ. Wara li jien qed nitkellem, inti tittara, toqgħodx tara l-kustjoni ta' meta jiena ftaħt il-każ ta'. Tfallimi,
ta' tfal Jien naf li mi. tal-youths li inti għandek nies Spanja u jarana. tal-youths li inti għandek nies fih dan il-clubs, fih dan il-nurseries qegħdin jinnegozjaw tfal. Tittara l-arroganza, tittara l-messaġġi, tittara tfal. Jien rajtu fuq il-programm tiegħek. Adel, Dr. Adel Muscat, mhux Andrew Monsignor ta' Dr. Adel Muscat li tistudja daw l-affarijiet mirason sa saqajhom. Tgħidlek li din hija xi ħaġa xokkanti ħarġet rapport xokkanti fejn għandek tfal li jispiċċaw suicidal, fejn għandek tfal li jiġu abbużati mentalment, fejn għandek tfal li għax daw m'għandhomx minn fejn iħallsu li mhux suppost. Qed jitolbuhom 200 euro, 1000 euro, 3000 euro biex iċċaqlaq tifla minn nursery għal oħra. Tifla ta' 13 sena buż ta' qed jitolbuhom 3000 euro biex iċċaqluhom minn nursery għal oħra ta'. Dawn huma xokkanti ta'. Di waqfet issa? L-abbuż xorta jkun għadu għaddi. Joqgħdu daqsxejn attenti. Sakemm naqbadu li jmiss. Jien ħanibda nsemmi bl-ismijiet. Ħansemmi l-clubs u ħansemmi bl-ismijiet. Ġas biex ngħidlek, jien l-programm ma kontx nagħmlu l-kampjonat. Ma rridx nagħmlu, rid nieqaf darba dejjem għax ma kienx assolutament kont qed niġi f'gat. Ma kontx qed nitħalla nagħmel dak li vera rrid nagħmel. Kont kull darba qed niġi imwiddeb għal dawk l-affarijiet, although li għandi l-verità. Allura iddeċidejt li nieqaf. Irrid ngħid li grazzi għal Ċalli Dalli u grazzi għal Kit Ketkuti il-poġġejt bil-qeda magħhom, iddeċidejna li Kit Ketkuti li huwa il-CEO kif ukoll il-CEO tal-PBS, tlabt li jkun hemm iżjed għajnuna, tlabt li jkun hemm iżjed libertà, ovvjament bil-kondizzjoni li tkun waħda veritiera. Jien bħal dejjem kont responsabbli għal dak li ngħid u għal dak li nagħmel. U jidher li wasalna fi bil u l-kampjonat ser jibda jkun ser żbaljat fid-29 ta' Settembru u ser nkun qed nerġa' nippreżentah. Napprezza. U ser ikun wieħed iktar liberu, ser ikun qed wieħed iżjed dirett, il-kritika ser tkun iktar waħda diretta, il-kritika ser tibqa' hemm, ser ikun hemm it-tajjeb u l-ħażin, dak li huwa l-ġurnaliżmu. Biss nerġa' ngħidlek, Nabel jissemmew l-ismijiet, Inti saqsejtni biċċa xogħol kruċjali. Kien hemm min irringrazzjak? Il-ġenituri ringrazzjawni ta' tfal. Żejjed. Kieku ma ringrazzjani ħadd. Jiena ukoll kien ikun jien mhux qiegħed nagħmel xi Ma tħossok li qed nagħmel xi ħaġa tajba. Li ringrazzjaw kien ġenituri. Jien mhux qiegħed nagħmel il-ġurnaliżmu biex insib xi ħadd jiġi tab li fuq dari. Jien għandi triq għall-ġurnaliżmu. Bjorn Vassallo qal biċċa xogħol. Għal jiena għandi aġenda wara dak li ħarġet l-MFA. Jien ma semmix bismi, imma ovvjament kien qed jgħid għalija. Jien wara dak li qatt hemm aġenda wara. Iva. Hemm aġenda wara. Jien nagħmel x'nagħmel fil-ġurnaliżmu dejjem għandi l-istess aġenda. Aġenda għas-sewwa. Aġenda li neqret il-ħażin. U li ħadtu xejn mhu ser waqafni kemm indum nagħmel da xogħol. Meta nara li l-ħadd dak li jiena għandi nilħaq li huwa sewwa biss fil-ġurnaliżmu, jiena mbagħad naqbad il-bagalja, nalaqa, nagħti handover il dak minn ġieli segwa tiġi warajja, jekk ituni ċans, u hemmhekk nintefa' fuq fortuna u noqgħod nara ta' warajja jagħmel ix-xogħol. Jekk għadha tkun il-President tal-ġurnalisti, ħadd kabbar ix-xewka tiegħek l-MFA biex tirranġa iżjed l-affarijiet, ħajkollok saħħa iżjed jew il-ġurnalisti sa tqajjimhom kollha ħalli ma tibqax tinġiret waħdek. Mela. L-uniku oġġett li se nkun qed nagħmel fost ħafna affarijiet li ġejja fuq il-ġurnalisti huwa li nagħti l-importanza lill-ġurnalist. Il-fotografi. Jiena meta ngħid fotografi meta nsemmi ġurnalist huwa dak kollha li jaqgħu taħt il-kappell tal-ġurnaliżmu. Il-fotografu jaqgħu taħt il-kappell tal-ġurnaliżmu. U dik li se nkun qed nagħmel. Għax dak huwa l-ħażin. Li aħna insemmu l-ġurnalist anke meta noħorġu l-kart, sempliċement kart. Il-fotografu m'għandux l-onur li fil-kart tiegħu jgħid jiena fotografu. Għax qed nagħtu kulħadd kard l-istess. Kard waħda. Kard unika. Le. Jekk il-ġurnalist huwa ġurnalist għandu jkollu l-kard li huwa ġurnalist. Jekk il-fotografu huwa fotografu għandu l-kard tindirizza li huwa fotografu. Għaliex? Għax dak qed jagħmel dak li ħaqqu. Envin, wasal iż-żmien li l-ġurnalist ikun ġurnalist u mhux reporter għandhom jintażu ir-reporters dak jirrapportaw ġew tnejn b'xejn. Skorja Envin u l-buż kulħadd jaf rajna fuq it-television. Bel perfetta. Kien hemm pereżempju kummentarji. Irrid ngħid prosit u prosi kbira lil Mark
Marka Tart li l-logħba mal-Litwanja vera kien tajjeb immens. Ma morniex norqdu għax ħafna drabi il-kommentarju jikbu n-nies anka ta' kien għażuna ista sejrin funeral. Marku tajja jgħid gol meta jiskurjaw Marka Tart, sorry. Jgħid gol meta jiskurjaw il-Litwanja, u jgħid gol li ġiet meta jiskurja Malta, anka meta jkun krabs. Joġobni immens. Kien hemm Konrad Sultana l-ewwel darba dit-darba. Konrad għal-bidu għed, żewġ kelmi, però għal dak li kien hemm bżonn jgħid. U ma għadx parla jipprova jaqbes lill-kummentatur, jipar bil-paroli għax kif qed jien. Tajjeb, dak kien tajjeb ukoll. Kien stil ġdid, oġobni għal-bidu hekk tub da malajr, ma mbagħad oġobni. Però bħal kommentaturi hemm oħrajn. Hemm bżonn il-kommentaturi wkoll. Hemm bżonn li inti jekk tkun president tal-laqda ġurnalisti sportivi, ma tibqa' tgħid isma' irridu nagħmlu hekk, il-ġurnalisti rridu ntedlu il-livell li n-nies araw il-kommentaturi, kulħadd igerger fuqhom. Busana li se nkunu qegħdin nagħmlu jekk ovvjament jixtiequ l-bidla l-ġurnalisti għax ovvjament hemm min komdu kif inhu. Jekk il-ġurnalisti jixtiequ li jkun hemm bidla u jkun hemm forsi inizjattivi ġodda dem ġdid fil-fiħdan laqda, li se nkunu qegħdin nagħmlu huwa li se nkunu qegħdin nidentifikaw għal dak li kulħadd huwa ir-rol tiegħu. Ma jistax ikun kulħadd jibqa' ġurnalist, ma jistax ikun kulħadd jibqa' fotografu, ma jistax kulħadd jibqa' inti ma jistax tkun fotografu tidħol il-taqħali u tmur bil-mobile. Nistax. Meta inti għandek ħafna ġurnalisti aw ħafna fotografi li jinvestu eluf kbar tal-iri. U eluf ta' nafxi, fiex għandi l-mara fotografi. Eluf kbar tal-iri, jiddedikaw sijat twal editing fuq dawn l-affarijiet. Umbagħad immur li nixtri mobile €1000 nidħol u noqgħod nuħu ritratti allura jiena ġurnalist. Nagħmel intervisti. That's not. Ma jistax immur fuq website nixtri xi microphones minn dawn li hawn taqbad il-mobile. Għadda ġurnalisti hija għaqda għal-futbol biss. Għax jien naf għadek kemm qed int stess, mhux naf qed stess. L-interwater polo hija li mħabba ta' ħajtek bħala sport. Is-sinti wieħed li tiġġieled ħafna kontra il-gvern ikun min ikun, kontra l-awtorità governattiva ħanejtek, mhux il-gvern tal-ġurnata, għax jgħin ħafna l-futbol. U ma jgħinx il-lora. U l-water polo, tajjeb, ħanejdu għifini. Mela l-futbol għalaw 8 mal-Olanda. Bħalma minn 25 senilu, ta' 8 u kollu naklajna, ma nbizaj xej. U nisabu l-ieħ. Il-water polo l-14 post, it-8 post jew id-9 tal-under 18, ġennew il-kulħadd, u ma jgħinhomx. L-ebda gvern ma jgħinhom, il-futbol biss. Mela, ħalli nkun. Il-strateġija tal-rijen. Mela, ħankun ċar. Naf diġà u rejt. Il-water polo u kwalinkwa sport ieħor u għandu għajnuna kbira immens. Kbira immens. Kemm il-gvern, kemm fejn jidħlu awtoritajiet, jiviri kollok is-semmina mod l-MTA, l-Sport Malta. Kif. Dawn huma nies li kollha Visit Malta dawn l-affarijiet. Biss. Forsi il-futbol huwa jekk irridu ngħidu l-futbol huwa segwit, iktar. Jiena ngħidlek jekk trid intik dik l-istatistika fil-water polo, ngħidlek naqbiża. Jekk trid dik l-istatistika li m'għandix min jagħmilha. Imma jekk iridu dik l-istatistika jien intielek fil-water polo l-tendenzi, dik naqbiża f'kull logħba hija. F'kull logħba fil-water polo. Alla xi trid mill-gvern? Ma rridu xejn, il-gvern mill-water polo ma jgħid xejn. Aħna l-koġġett huwa li n-nies għadhom mhux qed jarfu. Min tikkritika li m'hemmx għajnuna biss. Le, jien li nikkritika huwa li mhux m'hemmx għajnuna mill-awtoritajiet jew mill-gvernijiet. Li m'hemmx l-investiment daqs kemm hemm fil-futbol fejn jidħol il-water polo. Ma investiment mhux mill-awtorità governattiva jżid. Lek minti ma titoqgħod tagħmel flus. Hemm il-fondi mbagħad bħalma anke l-MFA għandha mill-UEFA. Illum kważi jekk ikollna ngħidu meta toqgħod tara l-isforz kbir li jagħmel il-gvern huwa kważi l-istess. Meta inti għandek il-pixxini kważi kulħadd għandu issa qed jibdew jinbnew. San Ġiljan għadha kif ħadet il-pixxina. Tawdex isma' minni mort. State of the art. Il-kottonera, jekk tiġi kottonera ġibajnek wara id-nek meta tara l-pixxina l-indoor li għandha. Meta toqgħod tara għal dak iż-żminijiet kollha li għandha il-pixxina nazzjonalità. Dan huwa
investiment wieħed wara l-ieħor. Il-pitch ta' Sirens, il-pitch ta' Birżebbuġa. Jien nemmen li il-gvern jien nikkritika dejjem li m'għandux jibqa' il-numru wieħed il-futbol bħala sport imma huwa water polo. U bil-fatt. Aħna ma mhux qogħdu ngħidu jew kellha il-President tal-ASA ma jmux joqgħod jgħid għax issa daqshekk issa rridu nġibu 5 punti fejn jidħol. Ngħaddu għall-Ewropa, ngħaddu awtomatikament. Jemmur il-labu fit-tazza ta' water polo ma tantx isegwu fuq television. Dik il-problema. Fuq television mhux se jsegwu. Il-futbol huwa. Jiena nistieden. Jien preferi nara futbol mill-water. Meta trid ejja. Qed immur fi żmien Birżebbuġa meta kien nilagħbu home away. Ara, qed nagħmellek Insomma Birżebbuġa. Qed nagħmellek l-ewwel stedina jien, ħammorru jiena u inti flimkien. Kif ikun hemm l-ewwel logħba? U mhux logħba taħraq, ta' xkolla jkunu jħarqu, jistgħu jilagħbu dawk li jsejħu t-timijiet tal-qiegħ, jew t-timijiet baxx. Kien taf, inti x'inti tgħidawdex. Lotter Steam li sa sentejt li tilu ma kienx inġabar. Dal-weekend kont. Kien fil-finali ġvid dik hija ma sax logħba. lab kontra Marseille. U għonu xorta l-jum, irnexxilhom minnaw telaqgħu u tġildu għal-kampjonat tal-ewwel diviżjon. Qed nistiednek. Bladu l-ewwel partita li se jkun fil-water polo jiena u inti se nkunu qegħdin hemmhekk. Niġi. Batejja u kellimhom Batejja vera. Però jiena hawnhekk biex nikkritika permanenti dak li qed jiġi fil-futbol għal ġid. Ħajtranġaw l-affarijiet ħalli il-futbol Malti jkompli jola u aħna li rridu li l-futbol Malti jkompli jikber ejjew bl-attenda sabiħi tara minn fuq il-television, pero tara minn hemm mhux komda daqshekk però mbagħad l-atmosfera hija differenti. Busna laqbdi biss. Aħna qegħdin hemmhekk. Għaxaw biex inugol. Aħna qegħdin hemmhekk biex nagħmlu kritika kostruttiva. Biss l-appell tiegħi huwa għal dak li ser jidħol fil-futbol jew fi kwalinkwa sport biex jagħmel gwadan jew erq personali jiena qed nitolbu biex jisib hobby ieħor u ma jkun sports. Ekku jiena nirringrazzja lil Jowħed Malta Premier tal-li tagħti l-opportunità li qed tagħmel minn kollox biex ikompli tkabbar il-futbol Malti. Illum kellna il-Ħamrun li issa daħlu għall-ewwel darba fil-lig fil-fażi tal-lig tal-kompetizzjoni tal-conference li naħseb qasintiment minn fih. Le nkun nemmen. Vera? Kont nemmen li xi darba Le. Anka bil-Kirkara kont nemmen li kienu jagħmlu għajn. Ħatem ċans. Le. U nemmen li t-timijiet Maltin ħajinbidlu kif in is-sitwazzjoni. U jiena xina ma jkunx il-Ħamrun biss fi żminijiet li ġejjin. Tajjeb, u mek jixtiequ anke Ħamrun. Bla dubju, huwa tajjeb għalin. Ekku, nirringrazzjakom kelli x'naqra dak li battuli però nżommu mal darb'oħra għax għandvin ġurnalist u kol ma jafx bħali, ġifieri ridna ieħor. Però narġa' nistiednek bla dubju għax anka jekk speċjalment għada nawguralek, nawgura kolli Clinton, bla dubju. Kom li tibqgħu bibdejjem. L-ebda lezzjoni biberija. U li għandu programm tabiħ ukoll. Għalkemm jisegwi żjed tiegħek hija verità minħabba li taqla iżjed. Nkun iżjed dirett. Tgħid il-verità. Mhux għax Clinton jgħid il-gideb. Però Clinton ġiri kun iktar għandu stil differenti. Stil differenti. Kull fis tiegħek jogħġobni jiġi. Grazzi. Nirringrazzjakom li segwejtuna. Komplu jgbunna, komplu batunna u anka min tixtiequ tisimgħu hawnhekk f'dar podcast ħalli aħna dak li tixtiequ intom nagħmluh. Ciao.